Il-Maġistrat Joe Mifsud tagħmel appell imqanqal fil-qorti biex ma jinħelix aktar ħin tal-ġudikatura u biex l-avukati jieħdu taħriġ fuq kwistjonijiet ta' vjolenza domestika u fastidju sesswali. Ir-rimarki saru fil-konfront tal-avukat David Gatt li llum kien qed jiddefendi lil Sean Ray Belli ta' 27 sena mill-fgura illi kien akkużat fastidju fil-konfront ta' tfajla. Belli ma ingħatax il-ħelsin mill-arrest wara li wieġeb mhux ħati illi segwa l-passi u fastidja li s-sieħba tiegħu wara illi ttanta jonsoba b'messaġġi anonimi ta' theddid. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Jonathan Rensley qalet illi Belli mar ma' s-sieħba tiegħu jirrapporta l-għassa l-messaġġi li kienet qed tirċievi l-vittma. Iżda mill-investigazzjoni tal-Pulizija ħareġ li dawn kienu qegħdin jinbagħtu minnu stess biex jipprova jonsoba. Id-difiża talbet għal ħelsien mill-arrest u qalet li l-messaġġi ntbagħtu għax ried li l-mara tmur tgħix miegħu. Il-Maġistrat Joe Mifsud sostna li l-vjolenza morali ddum aktar biex tfieq u sostna wkoll illi ma nistgħux nilagħbu bis-sentimenti tan-nies waqt li ordna divjett fuq isem il-vittma ċaħet it-talba għal ħelsien mill-arrest.